It-tmexxija tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta qed tippjana investiment ta' 78 miljun euro għas-sena d-dieħla. Dan tkabbir tat-terminal u l-bini ta' Sky Parks 2. Dan tal-aħħar se jiswa 40 miljun euro u se jsir fejn illum hemm il-pompa tal-petrol. Sky Parks 2 se jikkonsisti minn business hotel, spazju għall-uffiċċji u żoni kummerċjali. Bil-ħsieb ikun li l-qudiem ikun hemm ukoll Sky Parks 3. Il-kap eżekuttiv tal-ajruport Alan Borch qal li minkejja li Sky Parks 1 huwa mimli, xorta għadhom jaslu talbiet għal spazji f'dan il-bini. Aħna nirċevu requests għal uffiċini fi Sky Parks 1 u kif ukoll tenants fi Sky Parks 1 li jixtiequ jikbru. Ġifieri domanda qedem nixtiequ nkunu fil-pożizzjoni li nieħduha. Se ssir ukoll ir-riabilitazzjoni ta' April 9 u titjib tar-runway 2305. Il-terminal tal-ajruport se jitkabbar fuq żewġ fażijiet u se jinkludi r-relokazzjoni taż-żoni tas-sigurtà u tal-Lavallet Lounge. It-28 post tal-check-in se jitilgħu għal 35 biex imbagħad dan in-numru jitlaq għal 49 fit-tieni fażi. Borch qal li filwaqt li dan l-investiment se jkun qed isir fid-dawl li s-sena 2016 mistennija tkun waħda pożittiva ferm, l-istabilità li hawn f'pajjiżna hija fattur kruċjali. Tejn ukoll meta aħna qed nintaqgħu mal-airlines u qed inbijaw il-prodott Malta, aħna fl-aħħar mill-aħħar meta nintaqgħu mal-airlines mhux qed inbijaw lill-ajruport imma qed inbijaw lil Malta. U meta l-airlines jaraw post stabbli, b'ekonomija stabbli u traffiku dejjem jiżdied, mingħajr ebda dubju jtuna aktar chances biex aħna nibqgħu nżidu l-carriers li hawn Malta kif ukoll inkabru l-operat in ġenerali. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zammit Lewis innota li l-ajruport qed jaħdem biex jikkonsolida s-swieq preżenti, fl-istess ħin li hemm proċess ta' diversifikazzjoni u bekk tnaqqas id-dipendenza fuq swieq tradizzjonali. Dan filwaqt li qed tkabbar il-kapaċità fix-xhur tax-xitwa.